Il-persuni b'diżabilità se jkunu qed jibbenefikaw minn servizzi u programmi individwalizzati permezz ta' ċentru ġdid fil-komunità immexxi mill-Aġenzija Support. B'investiment ta' aktar minn 200,000 euro darf tal-virtu fil-limiti tar-Rabat li ngħatat l-isem ta' Ġirasol ġiet attrezzata b'faċilitajiet biex professjonisti differenti iwettqu sessjonijiet speċjalizzati ma' persuni b'diżabilità skont il-pjan individwali imħejja għalihom. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Inklużjoni l-Volontarja Giulia Farrugia Portelli fejn tennit li din l-inaugurazzjoni timmarka l-implementazzjoni ta' miżura elettorali oħra. Il-programmi jinkludu sessjonijiet ta' għajxien indipendenti minn support workers, occupational therapists u oħrajn. Sessjonijiet pratiċi individwali jew fi grupp għal persuni b'diżabilità li qed ifittxu impjieg permezz tal-way to work u attivitajiet soċjali, individwali jew fi gruppi bejn persuni b'diżabilità u volontieri bħala parti mis-servizz ta' Sharing Lives. Il-pjan ta' dan il-proġett ġie żviluppat wara li ġie osservat li persuni b'diżabilità li jirċievu servizzi minn Aġenzija Support jibbenefikaw aktar jekk isegwu programm strutturat f'ambjent adattat. Il-Ministru Farrugia Portelli fissret kif dan iċ-ċentru u xhieda tal-impenn tal-Aġenzija li toffri lil persuni b'diżabilità l-aqwa servizz. Dan il-proġett joffri l-opportunità li persuni b'diżabilità jkunu segwiti minn nies professjonisti fil-qalba tal-komunità. Ir-Rabat diġà huwa spazju inklusiv, numru ta' proġetti illi aħna noffru u kien ta' pjaċir għalina li din il-komunità qed tagħti din l-opportunità li persuni b'diżabilità jkunu qegħdin jingħataw dawn l-skill sets neċessarji propju f'din il-belt li hija għall-qalbhom ukoll. Farrugia Portelli qalet li l-Gvern se jkompli jinvesti f'dawn it-tip ta' programmi u servizzi li ħallu frott u riżultati tajbin fl-iżvilupp ta' ħafna persuni. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Support Oliver Scicluna spjega kif dan il-proġett fil-komunità jorbot mal-mixja tal-Aġenzija l-improvdiment ta' programmi fil-komunità. Fl-istess ħin ukoll nimxu mal-istrateġija tal-Aġenzija biex insaħħu l-ħiliet ta' persuni b'diżabilità biex fl-aħħar mill-aħħar ikunu jistgħu wkoll jgħixu fil-komunità bħala ċittadini attivi. Fl-istess ħin naraw ukoll persuni b'diżabilità forsi li diġà qed jgħixu f'xi istituzzjoni li dawk ukoll jingħataw iċ-ċans li wkoll jiġu diistituzzjonalizzati. Minħatja u s-Sindku tar-Rabat Sondro Kraus tenna l-impenn tal-Kunsill Lokali favur aktar proġetti ta' din ix-xorta. Dan hu proġett importanti ħafna fil-lokalità tagħna u proġett fejn bis-serjetà naħdmu fuq l-inklusività ta' diversi żgħażagħ li qed jattendu għal dan iċ-ċentru allura nħossni onorat li dal-proġett qed iseħħ fil-lokalità tagħna. Preżenti għall-inaugurazzjoni kien hemm ukoll is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru, Nancy Karwana, l-Arċipriet tal-Lokal Patri Joseph Mizzi u l-Viċi Sindku tar-Rabat, Matthew Ketkuti.